Il-kumpanija bbażata f'pajjiżna Smart Materials ħabret li rnexxilha tirrivoluzzjona l-mod kif persuna torqod bil-lejl b'saqqu magħmul minn materjal li jaħdem aħjar mill-memory foam biex isostni l-pis ta' dak li jkun waqt il-mistrieħ tiegħu. Il-foam imsejjaħ Zetic ġie żviluppat kompletament f'pajjiżna f'kollaborazzjoni mal-professur Ruben Gatt u taqsima tal-Meta Materials fl-Università ta' Malta waqt li l-kumpanija ngħatat appoġġ tal-Malta Enterprise. Dan issa qed jintuża fis-saqqiet il-ġodda li jingħataw l-isem ta' Ħaga li saru disponibbli lokalment fl-aħħar xhur u jwedu esperjenza aħjar fl-irqad u l-mistrieħ f'dik deskritta bħala mira sinifikanti fl-innovazzjoni f'pajjiżna fejn ir-riċerka fil-laboratorju żviluppat fi prodott għall konsumaturi. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise George Gregory tenna li Malta għandha talent, l-aġilità u l-mekkaniżmi ta' appoġġ biex tgħin innovaturi ambizzjużi jħolqu impatt fil-ħajja reali. Il-kumpanija tisħaq li l-foam il-ġdid joffri sapport konsistenti waqt li adatta skont il-partijiet kollha tal-ġisem u se tara li l-poplu Malti wawċi jkun minn tal-ewwel li esperjenza din l-era ġdida fit-teknoloġija tal-ħajja.